church trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Ħuti ew narfu ħtijietna biex nitħejju tajjeb ħalli niċċelebraw din il-quddisa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li rid tmut għalina fuq is-salib Kristu ħniena. Inti rġajt ftaħtilna t-triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla inti ġeddet id-dinja bis-sakramenti tiegħek tal-għaġeb. Għamel il-Knisja tikseb kull ġid minn dawn il-mezzi tal-ħajja ta' dejjem u li qatt ma tkun nieqsa mill-għajnuna tiegħek għall-ħajja ta' issa. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jissantan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej. Arani, se noħloq smewiet ġodda u għar ġdida. Ma jiftakarx iżjed li moddi, f'moħħat aktar ma jiġi. Imma għad jifirħu u jaqbżu bil-ferħ għal dejjem, minħabba f'dak li għad noħloq jien. Arani, se noħloq Ġerusalem għalena, il-poplu tagħha għal-ferħ. Jien nifraħ b'Ġerusalem u nitaxxa bil-poplu tiegħi. Ma jinstamax aktar fija leħen il-biki, lanqas leħen in-niket. Ma jkunx hemm iżjed fija tarbija li tgħix ftit jiem, lanqas xieħ li ma jintellix bl-omor. Għax iż-żagħżugħ imut ta' 100 sena u ta' 100 sena ikun il-midneb meta jieħu il-kastik. Huma qatt jibnu djarhom u jagħmru fihom, iħawlu dwieli u jieklu frottom. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajl il-Alla. Nollik mulej għax erfajtni. Nollik mulej għax erfajtni. Nollik mulej għax erfajtni. U me ferraħx l-edewwa tiegħi bija. Mulej, tellajtli mill-mewt ir-ruħi, ħlisni minn fost dawk li jinżlu fil-ħofra. Flimkien, nollik mulej għax erfajtni. Għannu lil-mulej ħbib tiegħu, faħru l-isem imqaddes tiegħu. Għax ftit iddum is-saħna tiegħu, iżda għomor sħiħ l-imħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol il-biki, fil-għodu jidwi l-ajat ta' ferħ. Flimkien, nollik mulej għax erfajtni. Ismani mulej u ħenna għalija, kun mulej l-għajnuna tiegħi. Inbdilt fi sfin il-għali tiegħi. Mulej Alla tiegħi,
infaħrek għal dejjem. Flimkien? Nollik mulej għaxer fajtni. Fitxu il-ġid u mhux id-deni jekk tridu tgħixu u l-mulej ikun magħkom. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu telaq mis-Samarija lejn il-Galilija, għax Ġesu stess xehet li profeta m'għandux ġieħ f'pajjiżu. Mela meta wasal il-Galilija, Galilin laqgħu tajjeb billi l-koll raw kull ma kien għamel f'Ġerusalemm f'jum il-festa, għax huma wkoll kienu marru għall-festa. U reġa' ġie f'Kana tal-Galilija fejn kien biddel l-ilma f'inbit. Issa f'Kafarnawm kien hemm uffiċjal tas-sultan u kellu lill-ibnu marit. Meta sema li mill-Luddija Ġesu kien ġie fil-Galilija marandu jitolbu jinżel u jfejjaqlu lill-ibnu għax kien wasal fl-aħħar. U Ġesu qallu, jekk ma tarawx sinjali u weġubijiet ma temnux. Qallu l-uffiċjal, inżel mulej qabel ma jmut li t-tifel. Qallu Ġesu, mur, ibnek ħaj. Ir-raġel emmen il-kelma li qallu Ġesu u telaq. Huwa nieżel iltaqgħu miegħu l-qaddija tiegħu qalulu ibnek ħaj u staqsihom x'ħin kien meta beda jaqleb għall-aħjar u huma qalulu il-bieraħ fis-7 sigħat il-quddeni. Il-missier intebaħ li dak kien il-ħin meta Ġesu qallu ibnek jgħix u emmenu u l-familja kollha tiegħu. Dan kien sinjal ieħor it-tieni wieħed li għamel Ġesu meta ġie il-Galilija mill-Ludija. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Ir-raġel emmen il-kelma li qallu Ġesu. Dan huwa li naqraw fl-Evanġelju skont San Ġwan fuq dan l-uffiċjal tas-sultan illi ġie ifittex lil Ġesu biex jgħidlu ħajmur ifejjaq lill-ibnu għax ibnu kien ħażin ħafna. U nafu li il-Ġesu għamillu talba ħerqana qallu inżel mulej qabel ma jmut li t-tifel. Hija verament talba li ġejja mill-qalb u nafu li Ġesu ma marx. Imma qallu ibnek jgħix. Ma marx hemmhekk Ġesu fid-dar tiegħu imma b'kelma serraħlu moħħu li ibnu se jgħix. U l-Evanġelju jgħid ir-raġel emmen fil-kelma li qallu Ġesu telaq. Hemm ċertu kuntrast bejn dan ir-rakkont u rakkont ieħor jixbħu ħafna li nsibu f'post ieħor fl-Evanġelju fejn hemm ċenturjun li jitlob lil Ġesu biex ifejjaqlu il-qaddej tiegħu. F'dak ir-rakkont Ġesu jgħidlu niġi u nfejqu. U ċenturjun jgħidlu Sinjur ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Ma jekk tgħid kelma biżżejjed. U fil-fatt Ġesu ma marx dikinhar għand dar taċ-ċenturjun fejn kellu dal-qaddej imma b'kelma fejqu. Hawnhekk dar-raġel rridu jmur, ried
illi Ġesu jmur ma qallux tiġix, ma jistħoqlix, rridu jmur ifejjaq lill-ibnu. Imma Ġesu wkoll hawnhekk qallu kelma u kienet biżżejjed. Li jaqgħad flimkien fil-fatt dawn iż-żewġ rakkonti propju l-fidi f'Ġesu. Il għaliex iċ-ċenturjun kellu dil-fidi kbira f'Ġesu u Ġesu faħħara. U għaw l-Evanġelju jgħid li dal-bniedem emmen il-kelma li qallu Ġesu telaq. Ma qalx kellimtu imma mhux ġej inutli u mbagħad naraw, imma emmen. U fil-fatt wara, ftit wara, ra kemm il-kelma ta' Ġesu kienet kelma qawwija. Il għaliex jgħid l-Evanġelju illi hu sejjer jiltaqa' mbagħad mal-qaddejja tiegħu li jgħidulu ibnek ħaj. U ra l-ħin meta beda jaqleb għall-aħjar u kien propju fil-mument li Ġesu qallu l-istess kliem li qalu l-qaddejja ibnek ħaj, ġifieri se jgħix. Għalhekk il-fidi ta' dan ir-raġel li mbagħad ra kemm kienet tassew ta' siwi. Tal-Evanġelju naraw il-Ġesu jgħidilna jagħmel it-tieni sinjal mis-sinjali l-oħra li naraw fl-Evanġelju skont San Ġwan, hemm 7 b'kollox. It-tieni sinjal il għaliex San Ġwan hawn il-mirakli jsejħilhom sinjali. U naraw fihom il-qawwa tal-kelma ta' Ġesu li hija kelma li sseħħ. U naraw ukoll il-valur kbir tal-fidi, il-messaġġ li jagħtina dell-Evanġelju huwa biex aħna nemmnu fil-kelma ta' Ġesu, inqedu l-fiduċja tagħna fil-kelma tiegħu għax il-kelma tiegħu hija dejjem kelma qawwija. Iftakru x'kien qal Ġesu iktar tard wara li qamm il-mewt lil Tumas kien qallu ħen dawk li ma rawx u emmnu. U dan raġel fl-Evanġelju hekk kien fil-fatt ma raħx il-libnu edifiq, emmen il-kelma. Imbagħad wara ra kemm kienet vera. U din hija il-kelma lina wkoll biex aħna nemmnu bil-qawwa fil-kelma ta' Ġesu li imbagħad narawha sseħħ fil-fatt fil-ħajja tagħna jekk aħna jkollna qalbna miftuħa għad din il-preżenza tal-mulej. Nixtieq ninnotaw ukoll meta San Ġwan jitkellem fuq is-sinjali tal-preżenza tal-mulej li hija preżenza qawwija li tġib bidla, ma' preżenza sabiħa. Kemm għandna sinjali anke f'ħajjitna li juruna lill-mulej jekk aħna niftħu għajnejna. Hu pereżempju it-twelid ta' tarbija. It-tarbija mill-ewwel mument tat-tnissil tagħha meta diġà hija ħajja, hemm ħajja umana. U kif din tkompli tifforma ruħha bil-mod il-mod din il-kostituzzjoni ta' din it-tarbija ta' din il-ħajja umana li qed issir bil-mod il-mod. Miraklu, sinjal tal-preżenza tal-mulej. Hu pereżempju l-ħolqien meta tara il-fjuri, il-ħxejjex, l-annimali, sinjali tal-preżenza tal-mulej li minna jitolbu dawn is-sinjali rispett u għoża, mhux li b'xi mod jew ieħor neqrdu. Nitolbu l-mulej llum isaħħaħ fina il-fidi u jgħinna biex tassew ikollna apprezzament u għoża għas-sinjali tal-preżenza tiegħu f'ħajjitna.
Nisqu issa tal-bit tagħna lill-Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex issaħħaħ fina il-fidi tejna biex dejjem ikollna fiduċja sħiħa fil-kelma tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jiena mulej biex aħna napprezzaw, nozzu is-sinjali tal-preżenza tiegħek f'ħajjitna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajina, paċi fl-Art Imqazza, f'Gaza, għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem nozzu il-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqaħħom fiħdanek tagħti il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li huma vittmi tal-vjolenza domestika biex isibu l-għajnuna kollha li jeħtieġu ħalli joħorġu mis-sitwazzjoni tagħhom ta' abbuż nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Li Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum żomna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza tiegħu. Nitolbuk mulej biex niksbu l-frott tas-sagrifiċċju li nofrulek ħalli f'din il-ħajja neħilsu mill-ġibdiet ta' dnub u niġġeddu bil-ġid tal-ħajja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nirroddulek ħajr, inta s-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li żjed jintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smewit, imbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem id-demm li xqeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Salvana into salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mie għaddej tiegħek minn hemm jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna d-nubietna bħalma naffru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu l-paċi li xulxin. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Nitolbu. Is-sagramenti tiegħek mulej jagħtuna l-ħajja, iġedduna jqazzuna, jwassuna fil-ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Il-ħames doni li Dunkarm jitlob għalihom fl-innu Malti, id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u s-slim, huma doni li ġejjin mingħand il-mulej. Għax Dunkarm jallimna nitolbu għati kbir Alla. Id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u s-slim. Din it-tielet riflessjoni tiegħi f'dan ir-Randan nixtieq li naħsbu ftit fuq id-don tas-saħħa. Aħna mal-ewwel meta naħsbu fuq is-saħħa niftakru fis-saħħa fiżika, imma hemm ukoll is-saħħa psikoloġika, is-saħħa spiritwali. Kelma oħra sabiħa tas-salvazzjoni li ġabilna Ġesu bil-mewt u l-qawmin tiegħu mill-imwiet hija l-kelma saħħa, salus. U allura il-kelma salvazzjoni hija propju l-istedina li aħna ngħixu is-saħħa b'mod sħiħ, is-saħħa fiżika li jiena nieħossib tiegħi nnifsi u anki ta' ħaddieħor, is-saħħa psikoloġika li jiena nieħu ħsieb it-tranquillità ta' moħħi, is-safa ta' qalbi u wkoll ngħin il-ħaddieħor, speċjalment min ikun f'diffikultà, speċjalment f'diffikultà kbira tas-solitudni. Imma hemm ukoll is-saħħa spiritwali l-aħwa. Aħna wkoll nitolbu biex bħala poplu ikonna wkoll mhux biss is-saħħa fiżika individwali, imma wkoll ikonna s-saħħa bħala nazzjon, ikonna l-futur fit-tul, is-saħħa wara kollox hija dik li l-ħajja tiegħek tagħmilha sabiħa. Aħna ngħidu waħed mill-ikbar doni kbar huwa s-saħħa. X'jista' ħafna minna jgħidu li jkollok kollox imma ma jkollokx is-saħħa. Meta iżdur xi ħadd l-isptar tifhem is-saħħa kemm hija importanti. Ġesu ġej fostna f'dan ir-Randan u f'dan lejt imqaddes bħala t-tabib tar-ruħ. U allura hemm bżonn aħna naċċettaw li għandna bżonn it-tabib, allura nifhmu li f'xi aspetti tal-ħajja tagħna aħna morda, imma waqt li nitolbu d-don tas-saħħa, nitolbu wkoll li pajjiżna ikollu l-futur. Jiena waqt li nitlob għad-don tas-saħħa lina, nitlob ukoll għad-don sabiħ tal-ulied, skont kif Alla jrid, skont iċ-ċirkustanzi ta' kull wieħed waħda minna. Imma nifhmu li l-kultura tagħna li l-tarbija twennisa u tilqaħħa hija kultura sabiħa li tassigura s-saħħa tal-poplu tagħna. Illum għal vittmi ta' violenza domestika biex isibu l-għajnuna li jeħtieġu ħajħorġu mis-sitwazzjoni tagħhom li qegħdin ibatu biha ta' abbuż. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu,
Alla tagħna sma t-talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrina dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubitna bħalma nafru l-minuħa tiegħi għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur li qariba tagħha Santa Elisabetta. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubitna bħalma nafru l-minuħa tiegħi għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġener kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet għaddes ismek tiġi saħtnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għaffirna d-nubitna, bħalma nafru l-minuħa għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien birkanti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek birkanti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġener l-wieħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minuħa għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern, u ġenera l-wih kollha, wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma nafru l-minnu ħatija għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrina d-dobietna ħarisna minna tal-infern,
u ġenera ruħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina, wara dan it-turuframent il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek. Ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum affirna d-nubitna bħalma nafru l-minuħa għalina la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imberkinti fost in-nisa mpierek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlupalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita Qaddisa la wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollokal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddissin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi drubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi drubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi drubit tad-dinja. Ħenna għalina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazzo glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żena l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe slim għalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek li libnu fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha.
Mija Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, iħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pesani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sakrament sal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għedda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.